Ħadd ma weġġa fil-każ li seħħ f'paċi fil-binja li krollat u spiċċat borġ ġebel u konkrit infarrak. Fortunatament fit-triq fil-ħin tal-inċident inċerta li ma kien hemm ħadd. B'miraklu għaliex din hija waħda mill-aktar żoni popolari f'paċi Il-bini magħruf bħala Tanja Flats iġġarraf fl-10:30 ta' bil-lejl. Bil-kollas tal-binja joħloq ħoss enormi. Mill-ewwel waslu fil-post membri tas-CPD, pulizija kif ukoll ambulanzi bl-awtoritajiet jużaw drones sabiex jassiguraw li ħadd ma nqabad taħt it-tifrik. Fattur ieħor li żgur sabiex it-traġedja ma tkunx ta' proporzjon akbar kien il-fatt li din it-triq kienet magħluqa għal xi xogħlijiet infrastrutturali. Aktar tard l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni qalet illi t-tlieta kienet ordnati li x-xogħlijiet fuq dan is-sit jitwaqfu u wara spezzjonijiet ulterjuri b'diskussjonijiet mal-periti involuti ittieħdet id-deċiżjoni biex ikunu evakwati n-nies mill-binja kwistjoni u dan minħabba il-periklu li ġie innotat. Din l-azzjoni kienet providenzjali għaliex sa filgħaxija parti minn Tanja Flats krollat kompletament u baqa' biss il-parti tal-bini fuq l-okurama. Is-sit ta' dan ir-restorant kienet fil-post aktar tard u spjegatilna kif filgħodu qalulhom biex ma jiftħux sabiex imbagħad sa filgħaxija sabet ma' wiċċa din ix-xena. Sitwazzjoni xejn sabiħa anke l-persuni li kienu jqogħdu f'dawn l-appartamenti li spiċċaw b'xejn tilfu kollox u ma kinux jafu fejn se jinqattaw il-lejl. L-għada il-BCA qalet li residenti tal-binja li ġiet evakwata mhux biss ġie assigurati li ser jingħataw akkomodazzjoni alternattiva iżda wkoll kull forma ta' assistenza neċessarja sabiex jiġu mitigati l-konsegwenzi ta' dan l-inċident. L-awtorità qalet li se tkompli ssegwi mill-qrib is-sitwazzjoni ta' dawk kollha li ġew affettwati u dawk li ġew evakwati b'mod partikolari. Dawk kollha affettwati qed jiġu offruti għajnuna teknika u legali permezz tas servizzi ta' periti u avukati.